dana ilu ma sejjen daqxejjek. Meta kien Division 6, toilets mizzudin, toilets tilajn, xmiċ, mikrobi, laqqasni glekkem. Ġrieden tilajn dana, mux għaxin tiħabsi għandi najxek laqqas, vera. Sawa, meta kommentajt ħatma jatikos. Issa, ma jiflaħx, ġej it-tabib, u t-tabib ma jasalqa. Min fejnu ġej it-tabib? Ilu jitlob tabib mill-biraħ fis-sitta ta' filgħaxija. Mhix tilħaq it-tmut, tarġa' titwielet u tarġa' tgħix. Allura hekk sewwa ħabsi għandu jkun daqshekk ikkas prestatu ġvera. Ikel ma jħallulhom qed jizbankaw lilna mill-affarijiet li nibatulhom. Għaliex dan? Misshom. Nerġa' nirrepeti li misshom. Flok ngħinuhom, inkomplu nkissruhom u nafġuhom. Jiena kemm meta kuntattjajt il-PPS ma kkalkulawniex. Għalli da aħna maħniex għalli da x'qed jgħid ibnek. Għalli għax aħna maħniex qegħdin nikkonfermaw. Jiena taf x'għedtilha biex tikkonferma. Morru u tċekkja l-affarijiet. U tkun ikkonfermat. Mhix li ngħinu il-dan nies li huma qegħdin f'di sitwazzjoni għax huma msejken bħalna jridu jgħixu u bħalma tiġi l-mewta għalina tiġi għalihom ukoll. Għaliex m'għandhomx jirranġaw ruhom dan nies. Għaliex m'għandhomx isibu ħajjuna. Mhix bnedmin bħal ħadd ieħor, mhix ħolqien Alla bħal ħadd ieħor.